Ġie iffirmat ftehim bejn l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA, il-Fondazzjoni ta' Heritage Parks u kif ukoll numru ta' entitajiet privati biex isiru xogħlijiet ta' manutenzjoni fiż-żona tal-Bergs ġewwa l-Park tal-Majistral. Apparti minn hekk se jsir restaw tal-abitat u l-forestazzjoni. Dan l-investiment ta' 3/4 miljun euro tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli waqt li kienet qed iżżur l-ewwel fiera ħadra f'Malta imtella għal-Jum Internazzjonali tad-Dinja. Dan l-MOU bejn l-ERA u l-Heritage Parks Foundation ser wassal biex ikunu investiti 375,000 euro fil-Majistral Park. Dan l-investiment ser ikun qed jingħaqad ma' sponsorships ta' kumpaniji privati li bħala parti mis-CSR tagħhom qegħdin jaraw li jkomplu jinvestu il-flus f'dan il-park. U minn hawnhekk nappella lill-aktar entitajiet privati li bħala parti mis-CSR tagħhom jistgħu iħarsu li jkunu qegħdin jinvestu f'inizjattivi ambjentali f'pajjiżna. Intqal kif diġà sar xi xogħol ta' restawr fuq binjiet u strutturi fl-istess żona tal-Berks li nbnew fi żmien ir-Renju Ingliż f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, Kevin Merċieqa, qal li se jsir ukoll restawr tas-sand dunes fejn tuffiħa u kif ukoll se jitħawlu siġar u pjanti adattati għall-klima ta' dawn l-inħawi. Ser isir xogħol ta' tisbieħ, xogħol ta' tħawil ta' siġar, xogħol ta' tneħħija ta' skart mill-inħawi, xogħol ta' tneħħija ta' speċi invażivi sabiex dan il-park ikun jista' jitgawda iżjed mill-pubbliku, ikun hemm postijiet fejn in-nies jistgħu jirrekrejaw ruħhom, ikun hemm postijiet b'mod ġenerali li jenuna ingawdu n-natura u at the end of the day titjieb il-kwalità tal-ħajja. Intant, il-Ministru Mirjam Dalli kompli tiżżur il-fiera fejn qed jinbijaw diversi prodotti sostenibbli li jvarjaw minn prodotti għad-dar tal-moda u żbuħija, tal-ikel u tal-ġardinaġġ fost oħrajn. Fil-fatt, iċ-ċentru tal-viżitaturi tal-Park tal-Majistral inbidel f'żona l-attivitajiet b'diversi taħdidiet. F'din il-fiera, il-pubbliku kellu l-opportunità li jitgħallem mill-esperti u jsib soluzzjonijiet ġodda għall-isfidi li jiltaqa' magħhom ta' kuljum. Preżenti għal din il-fiera l-ħadra kien hemm ukoll rappreżentanti mill-Fondazzjoni Heritage Parks. Derin Saliba mill-istess fondazzjoni qal li permezz ta' dan il-ftehim din il-fondazzjoni se tkun f'pożizzjoni li tagħmel aktar xogħol ta' tisbieħ fil-Park tal-Majistral. Illum waqt l-attivitajiet tal-Earth Day li għandna waħda mill-attivitajiet kienet li lonċajna varji proġetti li qegħdin nagħmlu flimkien ma' terzi u kumpaniji privati. Kif ukoll iffirmajna MOU mal-ERA li bih ħankunu qegħdin nagħmlu ċertu xogħlijiet ambjentali kif ukoll strutturali biex intejbu il-park u mmexxuh iktar il-qoddim. Mingħajr l-għajnuna mill-ERA u mill-private sector ċertu proġetti ma jkunux jistgħu jsiru u bekk aħna nirringrazzjawhom.